Il-kċina hija eżattament bħal gwardarobba. Trid tibdel il-kontenut kollu mix-xitwa s-sajf. Hekk stqarrana l-Kokaron de Gabriele fejn spjega li fix-xitwa iżjed issajjar platti bħal sopop, stews u ikel tal-borma. Dan it-tip tikel imbagħad bilkemm jibqa' jissajjar fix-xhur tas-sajf, għalkemm il-Maltin xorta waħda jibqgħu ifittxu l-għaġin f'kull staġun u żmien. Jidħol ħafna iktar il-grill, il-ħut, forsi xi insalajjet. Da letteralment bħal ħwejjeġ nara jien l-ikel. Illum il-ġurnata hawn ukoll diversi tipi ta' ħut differenti li tista' ssajjar b'diversi metodi. Madankollu De Gabriele jistqar li l-aqwa frott tal-baħar huwa dak maqbut mis-sajjieda Maltin fil-Baħar Mediterran. Il-ħut fuq il-grill hija l-lum il-klamari pereżempju popolari ħafna, il-gambli popolari, ħut bħal pixxi spat, it-ton, daka popolari ħafna, ma mbagħad ovvjament l-steak ma jonqossu dak xejn riba il-filet dejjem jibqgħu popolari mal-Maltin speċjalment dak it-tip ta' ikel. La darba konna qed nitkellmu fuq il-laħam saqsejna lil Aron xi tfisser għalih huwa l-kull kok meta klijent jitolbu li jrid il-laħam imsajjar ħafna. Bla tlaqliq ta' xejn huwa ddeskriva dan bħala daqqa ta' sikkina. Qogħdu attenti li nażlu laħam ta' kwalità tajba ħafna. Il-laħam frisk speċjalment iktar kemm issajru għandek it-tendenza li ħadd nixfuqu. Issa meta tgħid li well done, tipprova dak li jkun tispjegalu li jisma' ma bat wara kollox il-gosti tal-klijent aħna rridu nordu, jekk tixtieq well done, noqogħdu attenti l hawn metodi wkoll kif nista' nsajjar mingħajr ma nixxef. Huwa jistqar li dan iż-żmien hawn diversi talbiet differenti mill-klijent. Dan anke fid-dawl ta' iżjed għarfien dwar is-saħħa u ħajja ħinja. Tajli l-lum jistaqsu elimina li krema pereżempju, naqqas li miżjut u tuża li xbutir. Dawk l-affarijiet huma saru l-ordni tal-ġurnata. Magħhom ukoll illum hawn ħafna iktar konxju fuq l-allergens il-gluten, il-lactose. De Gabriele jgħidlu kull ma jmur, ix-xogħol dejjem qed jiżdied mod partikolari f'dawn l-aħħar snin. Madankollu in-nies li jaħdmu f'dan is-settur dejjem qed jonqsu. Naħseb bħala livell u kwalità ta' ristorants f'Malta u l-prodott tjib ħafna. Naħseb li qegħdin mixin ma' linji tajbin Ewropej bħala standard ta' kwalitajiet tal-ikel. Aħna ħaġa waħda biss qed inbagħtu bħalissa, is-supply tal-personell li taħdem fi kċina. Aron ilu jaħdem f'dan is-settur għal dawn l-aħħar 29 sena, bil-parti l-kbira jmexxi n-negozju tiegħu stess. L-esperjenza li akkumulat ma' snin dejjem għenitu jersaq iżjed lejn il-perfezzjoni, iżda x'jagħmel kok tajjeb. Iktar kemm ifittex is-sempliċità, iktar kemm ifittex l-ingredjenti li jkunu ta' kwalità u iktar kemm ifittex li jservi il-klijent tiegħu bl-iktar mod naturali possibbli huwa dejjem aħjar.